għalfejn sirt patrun. Sir patrun, għan biex taraġu għandu xirot nejbirra, għamina diffiċli, so I figured out li €5 ma t-nejbirra, so you know it. Poddati bħal dawn bżonnom li s-suq ħieles mhux se jħallas għalihom u probabbilment laqqas il-gvern. Allura xi ħadd irid ikun. Xahar ta' sħubija jiswini ftit żejr iktar minn kafe, wieħed minn barra, però fuq not iktar ħanejdu hekk serja għax nemmen li l-podcast joffri pjattaforma ġenwina u sinċira. It's a good podcast, u kont bdejt nara mill-bidu. Kien hemm il-podcast ta' Marka Milleri, kien maqsum fit tliet biċċiet. U t-tlet biċċa kienet fuq Patreon biss. U dak kien biex ngħid il-verità l-aħħar imbottatura li kelli bżonn biex nidħol bħala patrun. U mbagħad bqajt hemmhekk jiġifieri l-kontenut esklusiv li jagħmlu għall-patruni huwa ta' valur verament tal-flusek. Xi kultant jgħidu xi ħaġa fuq il-podcast tkolltilhom qabel u ma jaraw wara fuq YouTube u jgħidu ma kif kont taf. Naħseb li l-pajjiż għandu bżonn dak il-fertilizzant li qed jitfgħu dal-poddati għax hawn l-ixfa tremenda. Isu kien hemm ħassejt il-bżonn li jkun hawn komunità li tisma' mhux biex tirrispondi imma biex titgħallem. U għandna bżonn naħseb nitgħallmu nisimgħu biex nitgħallmu, mhux nisimgħu biex nirrispondu. Affarijiet bħal ma jagħmel John li jkollu nies li actually qed jgħinu dan it-tip ta' proġett, it's an actual need biex affarijiet hekk actually jirnexxu taf kif. Is-sodisfazzjon tiegħi hu li tajt għal xi ħaġa li toġobni minn jeddi.